Mhux qed ikun esklus li qtil li seħħ il-ġimgħa filgħodu fil-Marzu apparti minn vendetta brabta mal-qtil ta' 4 persuni oħra is-sena l-oħra u l-attentat ta' qtil fuq il-ħajja ta' żewġ persuni oħra permezz ta' karozza bomba. Anqas ma ikun eskluż li min allegatament kien involut fi qtil ta' Paul De Gabriele l-ġimgħa filgħodu kien ukoll involut fil-karozza bomba li splodiet fis-16 ta' Novembru tal-2011 fi triq il-Kalonku Bonnici fil-Ħamrun. Nifhmu li waħda mit-tieżi tal-Pulizija hija li wara l-karozza bomba tal-Ħamrun il-persuni involuti kommissjonaw il-qtil illi seħħ f'Marzu tas-sena l-oħra f'Wittline. Dwar dan il-każ kien tressa l-qorti Joseph Kutajjar magħruf bħala il-Lion. Mhux qed ikun eskluż li wara dan il-każ xi ħadd trid jelimina lil De Gabriele billi poġġa ftit inqas minn kilo splussiv li jintuża fil-piroteknika mal-qiegħ tal-pikap tiegħu li ma bomba ma splodietx. Paul De Gabriele mbagħad kien interrogat fit-tul brabta ma' żewġ delitti li seħħew f'Diċembru li għadda. Joseph Grek magħruf bħala Jojo nstab mejjed f'Baħar Iċċaq u ftit sigħat wara il-Lion inqatel fil-Mosta. Il-Pulizija temmen li wara xi ħadd ikkummissjona lil-Lion biex jelimina lil Jojo wara l-istess persuna setet qatlet lil Kutajjar. Issa mhux qed ikun esklus li min kien wara dan il-qtil issa elimina mix-xena lil Paul De Gabriele. De Gabriele ta' 49 sena mill-fgura magħruf bħala s-soldat inqatel għal ħabta tal-11 ta' filgħodu b'5 tiri ta' pistola fi triq Belt il-Ħasda fil-Marsa. Qtil illi fi kliem il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit kien wieħed ippjanat. F'dan l-istadju l-Pulizija għata għandha biss deskrizzjoni ta' suspettat bit-tnejn illi jaħsbu li setgħu kienu wara dan il-qtil dak illi allegatament spara t-tiri.